Malta hija minn tal-ewwel fl-Unjoni Ewropea bliġi maħsuba negozji tal-familja. In-nota dan id-Direttur Ġenerali għall-Intrapriża u l-Industrija u n-Negozji Żgħar u Medji fiħdan il-Kummissjoni Ewropea Marco Suravitz u deskriva l-pajjiżna bħala pionier f'dan l-aspett. Well, it is a theme that has never been addressed from a legislative point of view, and therefore it's a new approach. Malta is the first country that is bringing about the Family Business Act, so we're very interested in how it will be crafted, how it will work, to learn from it, to disseminate that know-how, and that other member states who want to build on that experience take their own actions. Il-Ministru tal-Ekonomija Chris Cardona tkellem dwar il-bżonn ta' liġi li tirregola tgħin lin-negozji familjari f'Business Breakfast dwar il-Family Business Act. Fakkar kif madwar 70% ta' negozji Maltin huma mexxija minn familji u jimpjegaw madwar 40,000 persuna. Però huma madwar 30% biss minnhom li għaddu minn ġenerazzjoni għall-oħra. In-nota li f'dan l-abbozz ta' leġiżlazzjoni huma kkunsidrati r-realtajiet u l-problemi ta' governanza li qed jolqtu lil dawn in-negozji f'Malta u għal daqstant titratta kwistjonijiet bħat-mexxija u shareholding, l-użu tal-assi, is-suċċessjoni, l-abbuż u oħrajn. Il-liġi se titressa quddiem il-kabinet fi żmien li ġej u li diġà tirċievi kritika pożittiva. Il-konsulent legali Nadine Sant spjegatilna l-għanijiet ewlenin ta' din il-leġiżlazzjoni. Allora l-iskop tal-leġiżlazzjoni hija biex tipprovdi din l-assistenza li dan il-negozji tal-familji biex meta jiġu biex jitrasferixxu bejn il-membri tal-familja tagħhom li l-maġġoranza hekk jixtiequ jkunu jsibu l-assistenza bis-saħħa ta' din il-liġi. Apparti minn hekk il-liġi wkoll apparti l-assistenza biex jitrasferixxi tgħinhom ukoll biex huma jħarsu lil aspetti ta' kif il-mod kif jmexxu l-governanza ta' bejniethom. Fost dawn l-inizjattivi hemm proposti u skemi ta' konsulenzi, servizzi ta' arbitraġġ, fondi għal taħriġ u aċċess ikbar għal finanzi għal dawn it-tip ta' negozji. Fuq kollox il-liġi li mhix maħsuba biex tillimita lil dawn in-negozji, iżda biex ittihom l-għodot meħtieġa biex jikbru u jissaħħu.